Il-Konferenza Ġenerali Annwali ta' Finance Malta saret fix-xenarju tal-kriżi ekonomika internazzjonali u fid-diskorsi dwar tibdiliet meħtieġa fil-mekkaniżmu finanzjarju fiż-żona euro. Il-kellim ewlieni laburista Charles Manjon saħaq li tkabbir ekonomiku huwa l-aqwa soluzzjoni għal problema tad-dejn. Appella biex l-integrazzjoni finanzjarja ma tnaqqasx mir-responsabilità tal-gvernijiet illi jiddeċiedu fuq il-prijoritajiet fiskali tagħhom. Ikun jaqbel aktar għal Malta li tiffavorixxi mod ta' taxxa kompetittiva milli jkun hemm struttura waħda ta' taxxa għal pajjiżi kollha. Charles Manjon qal li Malta għandha tippromovi ruħha bħala l-post ideali għall-investiment b'leġiżlazzjoni u kontrolli regolatorji serji. Tkellem ukoll l-Europarlamentari Laburista Edward Cicluna li spjega kif tul dawn l-aħħar 3 snin il-Parlament Ewropej għadda numru ta' liġijiet biex jirregolaw l-istituzzjonijiet finanzjarji. Fakkar li n-nies mhux biss tilfu flushom u l-pensjonijiet imma ntalbu jħallsu mit-taxxi tagħhom miljuni kbar għal banek li fallew. Edward Cicluna qal li din il-kriżi żviluppat minħabba riski żejda li ttieħdu biex jikbru il-profitti fil-banek globali. Issa huwa aktar importanti li l-gvernijiet jifukaw biex tissewa l-ħsara fis-sistema bankarja biex l-ekonomiji tad-dinja jieħdu n-nifs u jibdew it-triqat tkabbir ekonomiku u tkattir tax-xogħol. Tem jgħid Edward Cicluna.